Jiena nemmen fit-taħriġ ta' tfal tagħna, jiena nemmen fl-investiment fl-edukazzjoni, jiena nemmen li m'għandniex li tfal inġalluhom jirrepetu, jiena nemmen li l-tfal tagħna għandna ninkoraġuhom fl-isports. Jiena nemmen li l-isports huwa parti integrali mill-formazzjoni ta' tfal tagħna. U kull inizjattiva li nistgħu nieħdu f'pajjiżna biex ninvestu fl-edukazzjoni ta' uliedna, aħna bħala Partit Nazzjonalista lesti li noħduha. Iva, il-Partit Laburista irid li t-tfal tagħkom, sinjuri, jirrepetu klassi. Aħna tal-Partit Nazzjonalista ma naqblux. Fit-8 ta' Marzu tridu tiddeċidu. U sa jkollkom id-dritt tiddeċidu. Għażlu jekk it-tfal tagħkom triduhom jirrepetu klassi, ivvutaw lil-Label. Jekk it-tfal tagħkom triduhom jimxu l-qudiem u jieħdu issa tfal huma minn huma, m'hemmx kulur politiku, fit-tfal u fl-edukazzjoni m'hemmx nazzjonalisti, laburisti, politika u mhux politika, kollha it-tfal kollha aħna nixtiequ it-tfal kollha illi jirnexxu fil-ħajja tagħhom edukattiva. Il-Partit Laburista qed jgħidilkom, jekk inkun fil-gvern, l-overtime se jitħallas bis-sija. Għatfadlinna ħafna iżjed x'nistgħu nagħmlu, għatfadlinna ħafna iżjed x'nimxu l-qudiem biex intejbu il-ħajja għall-familji tagħna, għat-tfal tagħkom, għaż-żgħażagħ tagħkom, biex inżidu fl-edukazzjoni, biex ikonna qasam tas-saħħa li huwa b'saħħtu, biex ikonna ekonomija b'saħħitha, biex inġibu iktar investiment u noħolqu iktar postijiet tax-xogħol, biex ikonna ambjent sabiħ u tant affarijiet oħrajn. Din hi l-għażla li sa tkun qed issir fit-8 ta' Marzu hija għażla importanti u jiena qed nirrepreżenta partit illi qed joffri lilu nnifsu biex jerġa' jkun ta' servizz għal dan il-poplu Malti u Awċi kollu.